Il-pulizija għadet tipprova ssib lil uħud mill-immigranti li t-tnejn li għadda ħarbu miċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalsafin. Skont l-aħħar informazzjoni s'issa nstabu 13 waqt li kważi terz ta' dawk maħruba, jiġifieri 7, għadhom ma nstabux. Min informazzjoni li għandu dan l-istazzjon il-ħarba saret meta l-uffiċjali tad detenzjoni fetħu l-post fejn kienu qed jinżammu biex jaqassmu li kelli l-immigranti u kien f'dan il-ħin li dawn taw is-salt u ħarbu. NetNews jinsab informati li ħafna mill-uffiċjali illum il-ġurnata huma mdaħlin fi żmien u ma setgħu jagħmlu xejn mal-ħeffa ta' dawn l-immigranti li fil-maġġoranza tagħhom kienu żgħażagħ. Fis-sigħat ta' wara disa minn dawk maħruba li kienu qed jiġru ħafja u ħut minnhom bżaqhom barra inqabdu mill-pulizija fiż-żona bejn iż-Żurri u Ħalsafin. 4 oħra nstabu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar fejn kienu qed jistaħbew ma' Marokkini oħra li jgħixu f'dan il-post. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin fil-waqt li għaddejja wkoll investigazzjoni interna fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafin. Dan kien it-tielet każ ta' ħarbiet ta' Marokkini f'xahar. Fil-5 ta' Lulju żewġ Marokkini oħra li kienu skortati minn membri tas-servizz tad detenzjoni ħarbu meta ttieħdu biex isarfu xi flus f'Birż Abuġa u ġimgħa biss qabel fl-Imnarja 3 Marokkini oħra rnexxilhom jaħarbu miċ-ċentru tad detenzjoni ta' Ħalsafin meta nħarġu għall-ikel. Mistoqsijiet mibgħuta lill-pulizija aktar minn 24 siegħa ilu baqgħu mhux imwieġba.